Manuel Delija, l-blogger tal-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, qal li d-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo u numru ta' deputati oħra qrib il-fazzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian Delija li għandhom iżarmaw mill-politika. F'wieħed mill-blogs tiegħu Manuel Delija kiteb li d-deputati qrib ta' Adrian Delija fosthom Kristi De Bono, Herman Schiavone, Stephen Spiteri, Edwin Vassallo, Mario Gallia, Tony Bezzina, Robert Kutajer u Maria De Guara għandhom iżarmaw mill-politika. Dan wassal reazzjoni qawwija ta' Edwin Vassallo li fuq il-profil tiegħu ta' Facebook ikkwota dak li kiteb dwaru Manuel Delija. Iġifieri li hu ma' numru ieħor żgħir ta' deputati fil-Partit Nazzjonalista għandhom iżarmaw mill-politika. Vassallo kiteb li huwa jemmel li mis-sema l-isfel kollha magħmula ugwali u m'hemmx deputati tal-ewwel u t-tieni klassi. Sostna li għandu fiduċja fi sħabu deputati kollha għax qal li kollha huma deputati bil-fiduċja li wrew fihom in-nies. F'botti lejn Manuel Delija, d-deputat nazzjonalista li mhux l-ewwel darba kien fil-mira tal-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista, qal li għandu fiduċja fil-kap nazzjonalista Adrian Delija bħalma kellu f'kull kap ieħor. Qal li huwa lejal lejn il-valuri morali li jħaddan il-partit u lejal lejn il-partit. F'episodju ieħor ta' ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista, Vassallo qal li huwa ma jemminx fis-snobbiżmu f'bott oħra lejn Manuel Delija, Edwin Vassallo qal li din hija l-attitudni ta' dawk li jaħsbu li huma aħjar minn ħaddieħor u li għandhom dritt jemmnu li huma superjuri għall-oħrajn. Jien nemmen fl-umiltà u nieqpa nservi sakemm Alla jagħtini s-saħħa nservi. Jien nieqpa naħdem ħanara lill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern biex iservi. Temm jgħid Vassallo u rtata l-aħħar bl-attakk li fetaħ fuq u l-eks Chief of Staff tal-eks Ministru Austin Gatt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.